il-Prim Ministru u deputat min-naħa tal-Gvern kienu jafu b'dan kollu u għaslu timing speċifiku biex iġibuhom ma' konoxxenza tal-pubbliku. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-mexxej Laburista Joseph Muscat wara li l-Kummissarju tal-Pulizija informa li d-deputat mexxej Laburista Tony Abela li m'hemm ebda każ fil-konfront tiegħu brabta ma' recordings li ilhom għand il-Pulizija sa mill-2010. Parti minn dawn ir-recordings fil-jiem li għaddew ix-xandru mill-Partit Nazzjonalista. Joseph Muscat qal li jifhem li meta l-Kummissarju tal-Pulizija sema dawn ir-recordings fl-2010 ma rax li kien hemm lok ta' każ. Żied li d-deputat mexxej Laburista ħa azzjoni kontra persuna fuq suspett li seta' kien hemm abbuż. Joħroġ minna prinċipali minn dan recording li smajna llum għall-ewwel darba kien li Dr. Abela fil-fatt ħa azzjoni kontra persuna fuq suspett li seta' kien hemm abbuż. Qal ukoll id-deputat mexxej Laburista ħa azzjoni fuq suspett f'każ li fih ma kien hemm l-ebda tip ta' evidenza. Qed jirrileva wkoll kif qed nista' nifhem jien mill-recording ta' dan il-każ li qed nisma' bih illi ma kienx hemm provi, ma kienx hemm l-ebda tip ta' evidenza f'dan il-każ.